Bisu tibda tkun imdejja sewa u bil-mod nistgħu nersqu lejn tikka ta' depression, tibda tħossok għajjen iżejjed ma tistax tlaħħaq, tibda tara kollox negattiv u jistgħu jiġru ħafna affarijiet. Mhux taf kif qed jikkumulak, bla qas tkun qed tinduna. Kif tnejn li l-innifsi biex noħroġ minn dawn l-affarijiet, jien nemmen ħafna falla sewa u filgħodu jiena l-ansjetà tiegħi tiġi minn filgħodu. Tolqotni hekk sewa. U bdejt nidrajena fil-ħodu nqum. U nirringrazzja l-Alla li jien qomt li jien għandi sodda. U nibda nagħmel kemm jista' jkun tul ta' żmien nirringrazzja l-Alla tal-affarijiet kollha li għandi. Għax l-istress u d-dwejja jibda dejjem ifakkarni f'dak li m'għandix. M'għandix biżejjed ħin, m'għandix biżejjed nies jgħinuni. Ħadd ma jista' jħallini mela fil-ħodu għall-inqas nitlaq. Walli niftakar li jena li jena t-tifel ta' Alla sewa u hemm Alla kbir qed jieħu ħsiebi. Dik hija importanti ħafna li dejjem niftakru fiha sewa u nitilqu minn hemm u nirringrazzjah tal-affarijiet kollha li tawna. Nafu li l-Maltin jemnu ħafna f'Alla u f'Ġesu sewa u naf li żgur ħafna minnhom qed jgħidu jiena diġà nagħmilha di. Imma iktar ma nagħmluha nistgħu nagħmluha fil-għaxija, nistgħu nagħmluha f'nofs il-ġurnata. L-ispiritwalità u x'inhu l-Alla tiegħek għax għandna Musulmani. Mhux jekk mhux Alla wieħed għalija. Proset. Għodir insellmulhom minn hawnhekk l-ispiritwalità illi tkun paċi mal-Alla. U nerġa' nirrepeti Alla u kif inhu tiegħek li tkun paċi mal-Alla illi anki wkoll tieħu tajjeb ta' dak li aħna tallimna li inti għandek tkun ta' imħabba ta' gratitudni lejn ħadd ieħor. U naħseb li din hija l-mezz ta' kif tista' inti tnaqqas mill-istress tal-ħajja. U mal-istress mad-depression u mad-dwejja. Stress forsi hija kelma waħda, imma ħafna nies imdejqin. Alright. Ara, jina hawnhekk forsi smajtuni xi ħadd għalli jiena daw idejquni ma niflaħhomx is-sareni tal-pulizija tal-ambulanzi għanduni ħafna ansjetà stress, vera żdiedu dawn il-ħsejjes fit-toroq tagħna. Ma di anka nista' telfek naqra li kif tinterpretata. Jekk dak ma jdoqqux is-sireni, kif se jaslu għand min pereżempju qed imut? Mela kważi aħna waqt li huma affarijiet li beżżawna u jinkwetawna u nifhem, idu ngħidu imnella għandik is-sirena ħalli nies jersqulhom ħalli da jkun jista' jmur isalva. U kif qed tgħid inti il-perspettiva. Il-bieraħ kellimna miegħi bit-tifla għadda wieħed u għedtilha dik qed tfisser li ħajmorru jgħinu lil xi ħadd. Sewwa jiġifieri fil-istess ħin tista' tħossha xi ħaġa pożittiva. Sewwax jew ħajmorru jgħinu l xi ħadd. Ma naħseb jinkallir tiegħi right, yes, mela. Li anka naqra storbju jista' jvenven lil xi ħadd minn ġewwa b'mod negattiv. Ħana ġo għandu l-istess ħaġa mela. Speċjalment anka ċertu nies li jkunu batu b'xanka x'kondizzjonijiet dawn idejqu ħafna. L-4 mil però dal-imbierek social media, dal-imbierek internet, hawnhekk qed nara filmat li ta' nies jiġġieldu vera. Qabdek dwejja. L-aħjar ma tara xejn. Ħallini su jekk ħadd ħalli dejjem għaddej. Negattività normalment. Ara fear cells jgħidu. Affarijiet li beżżaw. Affarijiet li ġbala mur fitxu affarijiet. Ħana mill conclusion nistakar għax importanti. Mela, ħafna affarijiet u affarijiet importanti rridu ngħiduhom. L-affarijiet li ħossukom kuntenti bihom. Jekk intkom taħsbu li għandkom overstress, qed ngħid anke lija personali, ta' ġifieri qed ngħid daw qed ngħid għalija wkoll. U hekk ngħid din ħadd qabbadni aktar stress. Nipprova nitgħallem li ngħid le, din illum le. Ekku. All right, irridu nitgħallmu wkoll nikkontrollaw lil nfusna. U ma nistgħux niġu għaw jiena Mark. Għax jien ikolli ta' mimlija stress dawn li qed ngħid, nipprova ngħidu li l-innifsi biex nifhem sew, imma mbagħad kultant. Ma nistgħux niġu għaw bla ma nsemmu soluzzjoni kbira għall-istress li huwa li kellu l-exercise. L-exercise nofsija kollox qed taqta' minn kollox qed tiżvoga flok ma tagħti man-nies jew mal-ħajt qed tagħti miegħek innifsek. Idealment, u ovvjament, ħadkun qed tieħu nifsijiet waqt it-training ma dak minnu nifsu ħajjejnek, l-ikel uħut mill-aqwa ikel għal-moħħ anke għall-ansjetà u sa ċertu punt id-depressjoni għavolja minix tabib, huma ikel bħal ħut pereżempju li għoli fl-omega 3. Kif jgħid l-klorella, kif nafret semmi inti. U kif jgħid
persuna let thy food be thy medicine u koll dik hija vera importanti li niftakruha. Sinjuri, nirringrazzjawkom ħafna. Grazzi lilkom. Grazzi li kontu miegħi u ma' Romina, napprezza ħafna kalla rrid nerġgħu niltaqgħu mandumux ma'kom għaliex nħdu gost bil-preżenza tagħkom ta' Tanti. Nġibukom għaliex in-nies iħobbukom x'bikom nġibukom. Grazzi li tħobbuna mela. Grazzi li tħobbuna. Il-World Cup tħobbuha? Ħafna. Ħan intefa jina ħan użaħħa l-World Cup biex nieħu break. Ħan poġġi fuq is-sufan ħan nipprova nibda npoġġi dritt. Nara logħba biss. M'għandix tim, imma ħan poġġi bil-għax jekk tkunu fuq is-sufan għal ħafna ħin il-posture ħajkun ħażin dik nipprova noqogħda. Għala ma tkun U ħanara kemm jista' jkun biex nieħu break nużaħħa bħala nieħu break. Nipprova nikun healthy u ma ninsix li nistreċċjana għana għamilna yoga. Jien ħan ikol healthy għax ħajkun fi żmien il-miliet għalax ċokolati.